Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kienu rreġistrati 10 każi pożittivi ġodda ta' COVID-19 biex bekk il-każi attivi issa telgħu għal 76. Wieħed jista' jinnota li din hija l-ogħla żieda ta' każi mill-10 ta' Mejju l-hawn. Il-każi totali minn Marzu tal-2020 issa żiedu għal 30,553. Skont l-aħħar ċifri maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa, 4 persuni oħrajn huma meqjusin bħala mfejqa mill-virus. Bekk it-total ta' mfejqa qed jammonta għal 30,058 persuna. Għas-7 jum konsekuttiv ma kienet irreġistrata l-ebda vittma oħra kaġun tal-pandemija, bl-ammont ta' mwiet jibqa' 419. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar ukoll li sa tlieta aktar minn 218,321 persuna tlaqmu b'mod sħiħ kontra l-COVID-19 f'pajjiżna. Din il-ġimgħa pajjiżna ffetaħ uffiċjalment l-istaġun turistiku filwaqt li l-ħadd jiftħu l-gażini wara li dawn kienu ilhom kważi 8 xhur magħluqin. Intant matul il-jum dan l-istazzjon irċieva numru ta' ilmenti minn bosta persuni li qed isibuha ta' problema sabiex japplikaw iċ-ċertifikati tal-vaċċin għal kontra l-coronavirus. Jidher li s-sistema mhix qed taħdem kif suppost u f'xi każi qed ikun diffiċli wkoll biex wieħed jingħata informazzjoni preċiża mill-linja 145.